Fl-2010 id-deficit tal-Korja, jiġifieri id-differenza bejn il-qlieħ u l-infiq, żdied bil fuq minn 880,000 euro meta mqabbel mas-sena 2009. L-ispiża tal-Knisja s-sena li għaddiet kienet ta' 26,300,000, żieda ta' 700,000 euro. It-tkabbir fid-deficit kien dovut ukoll minn nuqqas fil-vokazzjonijiet għax minħabba fekk il-Knisja tikollha tħallas biex timpjega nies sabiex jagħmlu servizzi li qabel kienu jsiru b'xejn minn patrijiet u sorijiet. Din is-sitwazzjoni finanzjarja iżda ma kienitx ir-raġuni għal l-Knisja ddeċidiet li ma tikkumpensax il-vittmi tal-abbuż sesswali minn membri tal-kleru. Le m'għandix taqsam assolutament, ġifieri l-ideali ta' dak id-diskors kien for oħra, ġifieri fosthom anke mill-Archie's Office, però ma kellux jaqsam xejn u ma ġiex ikkonsidrat is-sitwazzjoni finanzjarja anke tad-Djoċesi. Minħabba dan id-deficit u biex ma tiddejjinx għall-ewwel darba l-Knisja kellha tbieħ ħassi kapitali minn tagħha li fil-biċċa kbira tagħhom huma assi finanzjarji u mhux xartijiet. L-ikbar nefqa ġdida l-Knisja s-sena 2010 bla dubju kienet iż-żjara ta' jumejn tal-Papa f'pajjiżna li swiet lill-Knisja aktar minn 1,38,000 euro. Li minna l-Knisja daħlet biss 200,000 euro minn qlieħ fuq bejħ ta' affarijiet relatati mal-attività. Sostanzjali wkoll in-nefqa fil-pagi tal-patrijiet li kienet il fuq minn 200 u 300,000. Skont Father Charles Cordina, kontra ta' dak li jaħsbu ħafna, il-Knisja ma daħħalx ammont kbir ta' flus mit-Tribunal Ekklesjastiku. Anzi, f'ħafna każijiet, koppji ma jħallsux tal-li japplikaw għall-annullament.